Fiħdan il-Korp tal-Pulizija bdiet topera t-taqsima dwar il-vjolenza għabbażi tal-ġeneru u l-vjolenza domestika. It-twaqqif tat-taqsima se jwassal biex vittmi ta' rejat jingħataw appoġġ mill-aqwa fl-aktar mument vulnerabbli ta' ħajjithom. F'konferenza tal-aħbarijiet fil-Kwartieri Ġenerali tal-Pulizija fejn fost l-oħrajn kien hemm mart il-Prim Ministru Lidja Bela u l-Ministru għall-Intern Byron Camilleri, intqal li fl-ewwel xahrejn ta' ħidma mit-taqsima dwar il-vjolenza domestika ġew irrappurtati 270 każ. Barra minn hekk ingħata appoġġ lil 300 persuna li 88 minnhom kienu irġiel minkejja li l-vjolenza domestika isir iżjed fuq in-nisa. Il-Ministru Byron Camilleri aċċenna li issa in-nies jafu li lesti nisimgħu, lesti nirranġaw fejn hemm bżonn u lesti nkunu qiebsa u sodi ma' min ma jilħaqx il-livell ta' servizz li qed nippretendu għal vittmi ta' vjolenza. Il-vittmi kollha, speċjalment dawk li batu minn violenza domestika jew inkella violenza għabbażi tal-ġeneru jixraqilhom l-aqwa assistenza. Għaldaqstant rajna li bħala korp tal-Pulizija ikollu persuni speċjalizzati imħarġa kif suppost sabiex jassistu lil dawn il-persuni. Il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafas saħaq li bit-twaqqif tat-taqsima qed tissaħħaħ il-fiduċja tal-vittmi ta' violenza domestika fil-Korp tal-Pulizija. Ma dan l-istazzjon tkellem ukoll l-Assistent Kummissarju tal-Pulizija Denis Tewma kif tieb is-servizz li kien jingħata fil-passat lil vittmi ta' violenza domestika. Aħna bħala tim wieħed nippruvaw dejjem intejbu aħjar is-servizz li qed nagħtu lil vittmi tal-vjolenza domestika. Il-futur li nkomplu ntejbu r-riżultati li diġà ġibna, li nkomplu ngħinu u forsi b'mod iktar intensiv u b'mod iktar varju u kostanti lil vittmi tal-vjolenza domestika. Minnaħa tagħha mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Bela qalet li l-Istat irid joffri tama lill-vittmi. Saħqet kif bħalissa għaddejja kampanja ta' 16 jum ta' attiviżmu biex jitwassal messaġġ ta' kuraġġ lill-vittmi ta' vjolenza domestika biex dawn jirrappurtaw każijiet ta' abbuż u jfittxu l-għajnuna. Matul din is-sena minħabba anke l-pandemija rajna żieda fin-numru ta' każijiet li ġew rapportati. Jista' jkun ukoll għaliex il-nisa qegħdin ineħħu mill-mistħija, qegħdin qumu fuq saqajhom, qegħdin jersu l quddiem. Allura huwa importanti illi naraw din it-taqsima illi se tkun qed taħdem b'mod speċjalizzat, se tkun qed tingħata taħriġ biex persuna li tgħaddi minn dawn l-esperjenzi tħoss illi hemm xi ħadd ta' fiduċja li tista' tirrikorri għandu u tista' tkun ta' spalla f'dawn iż-żminijiet diffiċli tkun għaddejja minnhom.